Sal Milkom. Il-lezzjoni li sena l-lum hija qarnit. Għandna risotto bil-qarnit u bil-linka, għandna spaghetti bil-qarnit però mhux bit-salsa u għandna qarnit kiesaħ bħala insalata. Jiena bdejt hawnhekk insajjar basla u toma, se nżid ftit ħwawar li jiena l-ħwawar huma. Nanieħ ħabaq u tursi u se nżid ir-ross. Unkompli nsajjar għal-ftit hekk nixef mingħajr liquid. Jaħaq jissiġilla minn barra, jissiġilla minn barra u mbagħad inżidu l-istokk. Se nżid biċċa bżar u aħmar, dejjem tidu toqgħodu attenti. Il-bżar u aħmar. Biex innaħħu ż-żerrieqa, inkella jiġi wisq jaħraq. Nqattawhom naqrab biċċiet indaqsin biex minn ma joġbuħ ikun jista' ineħħjhom. Importanti illi l-ħin kollu taħsru jdejkom, speċjalment wara li intom tmissu il-bżar. Se nżid il-linka jiena tal-qarnit jew tal-klamari. U se nżid l-istokk b'għodri misħun bil-cubes tal-ħut. Niftħu jali, li tiddar, darba tiftaħ jali. Unħallu jisir bil-mod. Unħallu jisir bil-mod, manni xaġla, jirħaq jisir tajjeb, kif irridu jiena. Iktar tard nżidu il-bżar u l-melħ, illum għandna il-renġ tagħna mimli. Hawnhekk qed insajjar jien nipprepara għal l-ispaghetti li fadlilna ftit ħin ieħor. Mar-risotto se nżid il-qarnit. Il-qarnit huwa molli imsajjar. Huwa imsajjar. Mqatta biċċiet żgħar. Tippruvawx tagħmlu il-qarnit. Il-qarnit nej. Mhux se jilħaq isirilkom. Jekk intom se tagħmlu il-qarnit nej, bodri tqattawh biċċiet żgħar u tagħmluh mar-risotto mhux se jilħaq isirilkom. Mhux se jilħaq isirilkom. Mela allura importanti. Huwa importanti illi jintom il-qarnit ikun imsajjar bil-lest. Nħalluh tek-tek manni xaġla. Sadattant, jiena se nipprepara insalata. Ħafna minnkom iħobbu jistaqsuni kif jagħmlu insalata fudri qarnit illi jistgħu jikluh kiesa hekk. Dejjem il-qarnit imsajjar, issimgħu minni, użaw qarnit frisk. Qarnit frisk anki tieħu pjaċir. Ix-xom il-qarnit waqt li jkun qed isir. Importanti li jkollna l-lumija tajba. L-ewwel għamilt ftit. Lumija maħkuka. Issa għandna
il-arnit. Senit faftit chili powder u xi kwantitajiet. Mhux xi kwantitajiet, għax inkella jiġi jaħraq ħafna. Dejjem inżidu. Insidu il-ħwawar, hawnhekk għandha ħafna tursin, l-aktar li għandi tursin hawn. Tursin. Se nżid tom frisk u basal tal-kurrat, nej, kollox nej. Tara kemm isiru malajr. U żejt taż-żabuġa. Nkunu naqra abbondanti fiż-żejt taż-żabuġa. Taraw il-kulur tiegħu kemm hu sabiħ. In the meantime hawnhekk għandi l-misħunet jali u se nżid l-ispaghetti. Niċċekkjaw tajjeb il- arnit, il-risotto, jekk huwiex qiegħed isir kif iridu ħaħlu. U niċċekkjaw dejjem l-ispaghetti. L-ispaghetti f'ħafna ilma bil-melħ, ħafna ilma bil-melħ, u meta isir nippreparaw it-taħlita tiegħu għal il-lume dimmem li jinsowa għawek ma tanċanna daqsek spazi. Ejja nippreparaw il-arnita għal ma l-spaghetti. Mumiex diment li inti għandek il-arnita imsajra m'għandekx ħafna tul ta' tisir tista' tagħmel arnita bl-spaghetti biss. Bl-spaghetti biss. Tista' tagħmel il-arnita kiesħa kif għamilni aħna u issa nibdew nippreparawha anki biex nagħmluha f'dix. Nistgħu nagħmlu il-arnita risotto, nistgħu ir-risotto nagħmluh bil-linka, nistgħu nagħmluh bil-linka jew inkella inħalluh kif inhu abjad. Wa dix tajjeb, dix tajjeb u barra mill-li huwa tajjeb xi ħaġa differenti, differenti. Speċjalment anke l-ispaghetti. L-ispaghetti s-soltu namluh u namluh b'salza tqila, bit-tadam, bit-tadam. Mentri da se jkun, mentri da se jkun l-unika tadam illi se namlu cherry tomatoes. Naqsmuhom minn nofs u nitfawhom fih. Modi dak huwa l-uniku tadam illi aħna se namlu. L-istess jiena se nuża il-biċċa chili powder li huwa xi ħaġa li speċjalment mal-ħut jagħmel toma immens tajba. Jagħmel ħafna toma tajba. Nħallu jisirek. Ma ntkomx għalfejn ħafna preparazzjoni minn qabel biex intom tagħmlu l-ispaghetti. Kull ma tridu tagħmlu tippreparaw il-arnita imsajra u barra mill-imsajra mbagħad meta tiksaħ ftit tqattawha. Dejjem importanti il-ħwawar. Il-ħwawar huma ħafna importanti meta inti tiġi biex tuża il-ħut.
huma ħafna importanti. Ħwawa l-lumi huma xi ħaġa importanti ħafna. Ħokku l-lumija. L-lum hija xi ħaġa tajba. U se nżid il-qarnit. L-istess taraw il-qarnit nurikom biċċa, idea nadifa, friska, imsajra, imqatta, biċċi żgħar. Idejkom il-ħin kollu tridu taħsluha. Hija ħaġa importanti li meta tissajru. Idejkom irridu jkunu ndaf. Anki l-erja, jiena qabel nibda nimsaħ kullimkien, nipoġġi l-affarijiet viċin tiegħi, tinsowx li jiena jkun qed insajjar mhux fi kċina. Bżar u melħ, jekk jista' jkun bżar mitħun frisk. Nitfgħu l-ispaġetti. Spaghetti nħalluh naqra wieqaf u nħawduh tajjeb. Niċċekkjaw sa dattan dejjem ir-riżotto fi xaħna. K'aħna naraw tajjeb ir-riżotto. Ħalli nżidlu ftit aktar misħun. Jikompli sa kemm il-lesti jikompli jinġabar. Qed taraw ir-riżotto kemm qed sabiħ. Nippreparaw ftit cherry tomatoes, issa tistgħu tħalluhom nofsijiet. Jew jiena nippreferi nħallihom nofsijiet. Jew inkella imqatta. Imqatta biċċiet. Żgur li qed iħajjarkom anke l-kulur tiegħu. Mela, sadattant ħanibda nipplejti għajin l-insalata tal-qarnit. Nimsħu naqra l-platt. Dan huma platti naqra differenti, imma nippruvaw li kemm jista' jkun nagħmluhom naqra differenti mis-soltu. Jien se nżejjem biss. Għara ma taqbdux, għaw min jikolom hekk, jiena se nżejjem biss bihom. Wadiri, mhux biex jittiklu. Dak huwa l-ispaghetti bil-qarnit jekk intom tinnutaw tajjeb, mandux tzlazi tqal. It-tzlazi tal-qarnit huma tqal, huma goffi,
anki il-palat tagħhom ġeneralment ikun xi naqra aktar b'saħħtu minn oħrajn. Ir-risotto sar kif ridni aħna. Dak li ngħidulu risotto sugo nero. Sugo nero il-għaliex imsajjar bil-linka. Jew tal-klamari, jew tal-qarnit. Tistgħu tixtu linka lesta, però ma tkunx daqshekk appetittuża bħalma jkollhom l-oħrajn. Nitfgħu ftit ħwawar fil-wiċċ. Mela, jekk qed intaraw tajjeb, għandna tliet dishes bil-qarnit, jiena kelli hawnhekk kelli tliet qarnitiet, waħda kbira u tnejn aqra iżgħar. Hawnhekk għandna l-qarnit imsajjar kollu l-istess. Meta sar, jiena qattajtu biċċi żgħar, sajjartu l-bieraħ biċċi żgħar, kiesaħ, tajtu ftit meraq tal-lumi u żejt taż-żebbuġa u ftit ħwawar, kling film u għamiltu fil-friġġ. Dalgħodu ippreparajt għall-programm tiegħi, hawnhekk għandi qarnit dak li huwa kiesaħ, illi ħafna jħobbuh bħala insalata, ħafna rġiel huma jħobbuh anke meta jaroh fuq il-menu. Fejn hawnhekk għandna qarnit lumi, lumi kemm maħkuk u kemm masur, ħwawar, tursin ħabaq u nanieħ, kurrat mqattar iq u tom frisk. U naqra ċili. Tilkom iċ-ċili jedinaw biex iżejnu, mhux biex naqbdu u nqarmċu u nikluhom. Dak dix. Dan għaddix bl-spaghetti. L-spaghetti forsi fil-platt għandi naqra mhux ħażin. Fejn l-istess użajna l-qarnit, sajjarna fiż-żejt taż-żebbuġa, importanti żejt taż-żebbuġa hawnhekk, fejn sajjarna l-kurrat u t-tew, l-istess mal-ħwawar, żidna l-qarnit li stajna minn hemmhekk forsi żewġ grokkijiet imbit abjad. Hawnhekk għandna r-risotto, sugo nero, vodri bil-linka żew tal-qarnita jew inkella tal-klamari, meta tixtru l-qarnita minn ingħadda filkom, tgħidlu l-linka jerfaħħilna tagħmilha f'container żgħir u tuża anke tista' żomma fil-friġġ għal meta forsi jkollok xi naqra aktar. U issirlek ir-risotto lest m'għandux ilma. Isir perfett. Jekk inti talli u mbagħad tbaxxi n-nar, isir perfett. Ċerti li lezzjoni popolari, lezzjoni ħafna jħobbuha. Il-qarnita hija top selling. Anki jekk inti tmur ġo salumerija f'supermarket, tara ħafna qarnit. Għaliex n-nies iħobbuh il-qarnit. Minkejja li l-qarnit mhux tajjeb għal minn għandu l-kolesterol, però hija tip ta' ħuta, jekk nistgħu ngħidu la ħuta, hija ħuta. Taħx fil-baħar, vuol diri, la taħx fil-baħar. Nistaw, najdu laħuta, un-baħt insajruwa għal-gosti tagħna. Hawnhekk sajjarniha tliet gosti differenti.